Waħda mill-aktar pjazzezz fejn jinġabru nies fil-Belt Valletta hemm minn Dana Taraċ li taf ma tintabaħx biha intu għaddej bil-qadi jew bit-taħdit mal-ħbieb bejn bela kafè oħra. Ftit tarġiet kollox. Imma biżżejjed biex mill-la u twal tal-Belt Kapitali issib ruħek f'ħemda umda u mudlama li tnislek dejjem iżjed fil-fond fejn ma tismax paqpiq ta' ħorniet u tpax biex tan-nies. Iżda fejn jekk tħalli skiet ikelmek, taf tisma' tgedwit ta' xjuħ jitolbu biħrara, il-biki ta' tfal imbeżżajn, il-ħoss niesi tal-ilma jinġabar fil-bjar. Tisma' l-Valletta sotterranja tfesfislek ġrajjita. Il-kavallieri ta' San Ġwan bnew il-Belt Valletta bi ħsieb profond, bi pjan li jilqa' kull kontinġenza u b'inġinerija ammirevoli kif jiġdu l-modijiet li għaddejn minn taħta. Fi żmienhom dawn l-ispazji kienu jintużaw għal ħasna tal-qamħ kif ukoll għal skopijiet militari, bħal movimenti ta' truppi jew biex wieħed ikun jista' jaħrab. Iżda l-modijiet kienu wkoll essenzjali minn żewġ aspetti oħra kruċjali, l-ilma u d-dranaġġ. It-tnejn kienu vitali għal belt f'każ ta' assedju iżda anke fi żmien ta' paċi. Il-ħażna tal-ilma tal-belt intużat darba waħda biss waqt assedju. Meta fl-1798 il-Franċiżi ġew imblukkati mill-Maltin illi minnu fih għataw il-provista tal-ilma tal-akwadott għal-belt. Iżda ma setgħu bl-ebda mod iżommu lill-Franċiżi milli jużaw il-miljuni ta' glalen tal-ilma maħżunin fil-ġibjuni u ċisterni sotterranji tal-belt. Ħafna snin wara, matul it-tieni gwerra dinjija, seħħ l-aħħar kapitlu importanti għal-belt ta' taħt l-art, meta l-passaġġi tagħha żdiedu u ntużaw bħala kien mill-bombardamenti. Eluf ta' nies għaddew sigħa twal marsusina u nisfel, faċilitajiet sanitarji primittivi, bikel mill-inqas u bil-biża' li ma jirnexxilhomx joħorġu minn hawn qawwien u sħaħ. Ir-Rużarju u s-Santi imwaħħlin mal-ħitan kienu l-unika sors ta' tama. Għal dawk illi kienet iġġarfitilhom id-dar, il-gabubi mħafrin taħt l-art saru ir-refuġju waħdieni. Lil dawn il-kmamar bl-arja u dawl naturali ippruvaw jagħtuhom bixra domestika mill-aħjar li setgħu, kif jidher mill-madum illi waħlu fl-art. Heritage Malta issa tagħtik l-opportunità illi tinżel tara dan kollu bajnejk u tifhem aħjar l-użu differenti li kellha mal-milja ta' żmien, il-belt l-oħra mistura taħt il-Belt Valletta. Tara l-min li ħafru l-kavallieri biex minnhom jgħaddi drenaġġ tal-belt il-ġdida li bnew fuq l-Olja Xiberras. Tara ċisterni u l-bjar li fihom kien jinħażem l-ilma sekli ilu. Tidħol fix-shelters illi tħaffru fil-gwerra biex fihom missirietna jisibu kien waqt il-ħbit mill-ajru. Dini Valletta sotterranja, esperjenza sħiħa u kompluta tal-Belt Kapitali. Xhieda tal-ħiliet bla qis tal-bniedem. Mafkar lin-nies illi batew ħafna iżda li ttamaw sal-aħħar.